Is-Segretarjat Parlamentari għal Fondi Ewropej, id-Direttorat ta' Drittijiet tal-Bniedem u l-Aġenzija Servizzi Ewropej f'Malta organizzaw seminar li fih ingħatat ħarsa analitika lejn ir-rabta bejn in-nisa u l-opportunitajiet ta' finanzjament minn fondi Ewropej għal Malta. Fis-seminar bit-tema Women and EU Funds ħadu sehem nies involuti fit-tfassil tal-politika, rappreżentanti tal-imsieba soċjali, ta' entitajiet governattivi u ta' organizzazzjonijiet mhux governattivi u individwi. Is-Segretarju Parlamentari għal Fondi Ewropej, Chris Bonnet, enfasizza l-importanza li kulħadd, irġiel u nisa, ikunu jistgħu jikkontribwixxu għat tkabbir tal-ekonomija u għas-suċċess ta' pajjiżna. Il-gvern dejjem ra kif ħajkombatti l-inugwaljanza. L-fondi Ewropej qed nużawhom proprju f'dak is-sens u f'did-darba l-inugwaljanza bejn is-sessi qiegħda tiġi indirizzata bil-fondi Ewropej. Kenna din il-konferenza fejn rajna numru ta' nisa jgħidulna l-esperjenzi tagħhom il-fondi Ewropej u kif il-gvern issa bil-pakkett tal-fondi il-ġdid se jkun qiegħed jinvesti biex in-nisa jkunu jistgħu jistudjaw ħalli jkollhom ġobb aħjar milli għandhom biex jitlu fid-dinja tax-xogħol u iva jkun iktar nisa illi jiftħu negozju tagħhom. Tkellmet ukoll is-Segretarju Parlamentari għar-Riformi u l-Ugwaljanza Rebecca Buttigieg qalet li filwaqt li pajjiżna jinvesti ħafna fis-soċjetà tagħna permezz ta' fondi lokali, il-fondi tal-Unjoni Ewropea jgħinu wkoll biex jipprovdu opportunità unika biex jiġu indirizzati ostakli sistemiċi li jistgħu jxekklu il-progress tan-nisa. Aħna bħala gvern nemmnu illi għandna bżonn ngħinu aktar lin-nisa biex jieħdu r-rwol ċentrali f'kull qasam tal-ħajja. Daqstant dan jidħol fis-sebħ mal-istrateġija nazzjonali li varajna proprju ftit xhur ilu sabiex nassiguraw illi jkun hemm ugwaljanza fil-qasam tal-ġeneru f'kull qasam tal-ħajja.